Jekk jasallek email jew messaġġ marbut max-xogħol tiegħek imma wara l-ħin tax-xogħol taqrah, tirrispondih, u jekk ma tagħmilx dan, tħossok ħati. Huma dawn ftit mill-mistoqsijiet f'survey li qed isir mill-Forum Youths u li għalkemm ir-riċerka dwaru għadha għaddejja diġà qed juri xejriet interessanti. L-idea tal-forum ġiet wara li fi Franza l-gvern għadda dik li qed tissejjaħ l-Khomri Law li tagħti dritt lil ħaddiema li ma jirrispondux emails jew messaġġi wara l-ħin tax-xogħol. Dwar dan tkellimna maċ-chairman tal-Forum Youths, Graham Sanson. Maħna pala Forum Youths rajna il-liġi li ħarġet inti ġo Franza s-sena l-oħra u ħana adattajna għalaw Malta. X'inhu huwa dan il-liġi? Il-liġi hija pratikament hija fuq id-dritt ta' wara inti il-ħin għal tax-xogħol. Li bniedem inti għandu ċans għal mistrieħ tiegħu, jkollu inti l-ħin fejn inti ma jarax emails, ma jwiġibx telefonati u dal-affarijiet kollha. Għalkemm għad fadal żmien biex min huwa interessat jieħu sehem f'dan l-istħarriġ diġà joħroġ biċ-ċar kif pajjiżna il-maġġoranza assoluta jirrispondu korrispondenza relatata max-xogħol wara l-ħin tax-xogħol. Xeriet huma li iva n-nies qed jwieġbu emails meta jkun inti sick, jwieġbu l-emails meta jkun inti fuq vaganza, msifrin, ħin ta' mistrieħ fil-weekends, wara ħin għal tax-xogħol. Ġifieri n-nies x'inhuwa il-problema hija li dan inti qed jekkaġuna stress żejjed fuq il-ħaddiem. Id-dettalji dwar ir-riżultati ta' dan is-survey mistennija fi frar.